Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġija, iddikjara li l-Union hija favur l-emendi mresqa mill-Gvern. Il-General Workers Union temmen li ċans li jkollok it-tfal huwa dritt ta' kull bniedem u li kull persuna għandu jkun ittrattat l-istess. Huwa sostna li fil-problemi tal-infertilità m'għandux ikun hemm distinzjoni bejn min jiflaħ iħallas l-eluf u min le. Huwa fid-dover ta' kull gvern li jipprovdi l-aktar trattament effettiv u sigur bla ħlas. Mallum nedejna żewġ inizjattivi u konfermajna xi ħaġa oħra. Qegħdin nagħmlu inizjattiva biex verament is-solidarjetà tal-ħaddiema ngħinu persuni oħrajn, persuni l-iktar vulnerabbli u l-iktar li għandhom bżonn. Dan intqal waqt iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-fjuri f'Riġlejn il-Monument tal-ħaddiem fl-Imsida sabiex tfakkar il-75 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Union. Il-General Workers Union nedit kampanja favur id-donazzjoni tal-organi u tad-dem. Iktar ħaddiema, iktar persuni ikollhom id-dritt li jagħmlu u jibnu familja u jkollhom it-tfal. Jekk għandhom l-imħabba x'joffru hija għal le biex dawn il-persuni jingħataw l-għajnuna, jingħataw iċ-ċans li jkollhom it-tfal. U żgur dak huwa dritt universali li nemmnu fih li jkollok il-familja li kulħadd jemmen fih u ma jistax ikollok diskriminazzjoni. Waqt din iċ-ċerimonja tkellem ukoll Dr. Alex Aquilina, it-tabib inkarigat miċ-Ċentru Nazzjonali għat-Transfużjoni tad-Dem, fejn qal li din hija inizjattiva sabiħa ħafna ta' solidarjetà bejn il-ħaddiema. Dr. Patricia Gallia fisem id-Direttorat tal-Standards fil-Kura tas-Saħħa li taħtu jaqa' r-Reġistru Nazzjonali għad-Donaturi tal-Organi laqgħet din l-inizjattiva nobbli tal-General Workers Union u sostniet kemm importanti li aktar nies jirreġistraw f'dan ir-reġistru.